Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna, intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Inselmilkom. Il-ġimgħa l-oħra tiftakru smajna programm interessanti ħafna fuq il-fatti. Illum ħanisimgħu programm ieħor interessanti, tid-darba it-taħnina Maltija. Xi jiġifieri meta ngħidu taħnina? Taħnina hija kelma li tfisser l-omm li tbennen u tħannen biex traqqad it-tarbija tagħha. Il-ħajja maġla tal-lum dan donnu jidher bla sens. Imma għandna raġun għax veru ħajja maġla, imma fil-modi l-ħajja ma kienx hekk. Il-ħajja tad-dar kienet magħluqa għall-omm u għatrabi li jkollha. U bejn il-familja kienet kbira, allura di kienet xena interessanti u spissa li l-omm titraqqad it-tarbija għax għandha ħafna xogħol x'tagħmel. Mhux biss tieħu ħsieb it-tfal kif għedna numerużi, imma titlesti it-isir, il-ħin titerfgħu wkoll biex tgħin il-żewġa kemm bżonn l-għalqa kemm bżonn għas-sajt u tqajna ma' ħafna nisa intervistajnihom li fis-sajt ukoll jridu jmorru jgħinu l-żwieġhom, għal avoja kultant ukoll ikunu tqal, jistennew tarbija li ġejja. Imma da kollu jridu noħolqu x-xenarju. L-omm traqqat it-tarbija u għandha għanja mill-isbaħ. Hawnhekk għandna għanja li xbajna nisimgħuha, aħna stess trabbejna fiha, nafu x'jiġifieri, u wkoll illum ħanisimgħuha tibżax. Nistedinkom li tisimgħu dil-għanja li smajnija kemm il-darba u ħanġu nisimgħuha illum. Isimgħuha. Orqod ibni orqod fil-bennina tal-ħarir. Dika ommok il-Madonna misirek Ġesu bambin. Orqod ibni orqod biex nattik bix-xugaman. Matri ma nistax norqod għax niftakar fil-musmar. Orqod ibni orqod nattik bin-nofs maktub. Matri ma nistax norqod għax niftakar fid-dulub.
Il hrita Gesù Cristu Mishurin fu il gazia Lam Giuseppe Beneno Ihanen Maria Giblul fis Iam Lam Il hrita Gesù Cristu Mishurin fu il hashish Lam Mini Jeriwara Christu Mimidne pisir adis Lam Il hrita Gesù Cristu Mishurin fu irihana Lam Giuseppe Beneno Ihanen O Maria Biferhana Lam Il hrita Gesù Cristu Mishurin fu il hurtan Lam Il Madonna tillut fisi San Giuseppe Shinu Ferhan Lam Or ot ibni or Al pilwar tul jizimi Lam Di como qu'il Madonna Dag misire qu'il bambin Lam Or ot ibni or Bishlatig bert mulli skola Lam
lipsa baida ومن فوق بولكا فيولا Evangelii tasema wihetu hamsi بیش تهدو للابن ماكو بیش تلموه الماتوتي Evangelii tasema winto mia هدوا للابن معكم تعلموا للتانية Evangelii tasema werwih beati يفير هو بني نوتي أشروه لا ريتياتي لي كنت نافدك ناسك فينو كم كنت نجري مورالي جوا كارتا بايدان سورو ليبنيش كي كني جنتي Sueya Eyamil botai Lam
رعد للبنش كيكن هالني منو نسترهي لام لي كنت نافسة برفينو كنت نيلو صبر صبرني لام الصبر بدي يعني هدو عاش حبيت المينها أرني أور أوتي بني أور في البنينة الهري لام أمك سانتا كلارا ميسيرك سانتو استي لام هوت كل الكابوتشيني ميسيرك جيسو بامبي لام ونني هنيني جود اللمة الهرير لام ودي como che il Madonna mi sireg Gesù bambin لام ونني هنيني عاش دلوقت يجي مسيرك لام عندي توم نرى بفرانكا ولا تتزوج ناتي لك لام ونني هنيني
افتكرهي لمرأة لام ودلوقت يجي مسيرك وودني ما لستيت له شيء لام لام هانيني سيريني هانا ميلو البنينا لام ناميلو مكتور فوق ويتشو عشتي قرصو شي دبينا لام لام ونني هنينني جل موي سبيها لام وينا نغسل سايا انت مساحتك دا صديدا اور اوت هانی نور اور وش من ده کجلت او لام لام ني فرانكال حاصل تلهري برشيري تسبو لام لام Traponzu serioriot di precettu fil benina lam lam inti dai sara aduli ويامي ورا البيت لام لام
Cinti jivitra aduli Ercamur min fence Ninni ninni ruhi ninni Jol bennina tal hari Il harir jabuh la safa Yinarai tomaddei Ninni ninni ruhi ninni Jol bennina tal hushli Il hushliv jibuh la safa Yinarai tom jeyimbi Ninni ninni ruhi ninni Hanishrilek biskuti Nitmachulek nara nara Ufu unti kirozoli Il kollu inti tibki Wintor otle matri Orot hanini orot Hanis ilekil hali Imalish matrich tor illel kollum bennen fi lam
taf kem jina jina ma niflaħx aktar għalik orqot ħanin orqot ġol bennina tal-ħarir ftakar kem jien ħabbejtek u sqejtlek il-ħalib kif smajtu dika kienet it-taħnina Maltija. Twila veru, u żgur li trabi kienu jordu u għanixxi ngħidu m'hemmx għalfejn tagħna kollha, imma ħanħarsu daqsxejn waħda lejn l-idejat interessanti li fiha u kif mimlija b'ħafna konnotazzjonijiet u influenzi qawwija sew mill-Bibja u mill-ħajja ta' kuljum u anke wkoll minn elementi narrattivi popolari. Ħanibdew. L-ewwel ħaġa jekk tiftakru l-ġimgħa l-oħra kellna dak il-vers importanti fil-ballata fil-fatt tal-Awż tal-Mosta fejn kien hemm Isa orqod binti jorqod. U hawnhekk għandna orqod ibni jorqod intaraw vers li mhux biss min-naħa għall-oħra jintuża imma m'hemm xejn ħażin, anzi bil-kontra qegħdin naraw kemm il-ħajja tal-bniedem hija ħajja waħda u il-versi jintużaw fejn jintużaw ikollhom tifsira kontestwali skont fejn tużhom. Fil-każ tal-Awż tal-Mosta biex iħajruha tistrieħ wara battikata kollha tas-serqa minn Malta għall-Barberija biex tista' tiltaqa' mal-Baxxa, u fil-każ tagħna l-omm qiegħda tħajjar lit-tarbija ħalli torqod tistrieħi u sserraħ il-omma. Imbagħad mill-ewwel il-paralleliżmu ċar bejn il-Madonna u l-omm. Għaliex fil-ħajja tradizzjonali tagħna dejjem nassoċjaw il-mara omm mal-Madonna. Bosta leġendi li għadhom jingħadu sal-lum marbutin mal-Madonna
u ma' xogħol tagħha fil-familja jippreżentaw l-istess ħaġa. U allura mingħajr ma jkun hemm rakkont, għalkemm għandna xi biċċa l-emulaw, imma m'hemmx rakkont fil-fond, xorta il-ġraj tal-Madonna skont il-Vanġelu u skont il-narrattiva popolari leġendarja tagħna qed hemmhekk. Interessanti li hawn palma smajda min il-kelma lam jannija wara t-tieni vers u wara r-raba' u mbagħad min jaqta' dritt jannija dejjem wara r-raba' vers. Il-vers orqod ibn jorqod ripetut ħafna drabi u flok orqod ġieli nsibu wkoll il-kelma ninni imma għandhom l-istess funzjoni. Anki l-użu ta' dialogu hawnhekk bejn it-tarbija u l-om kif timmaġinah l-om stess u it-tarbija tgħid l-om tgħidilha ma tistax norqod għax niftakar fil-musmar, ħadd kompli allura il-ġrajja biblika evanġelika interpretata mod popolari u għandna wkoll mhux biss talb popolari, forsi quddiem ikollna ċans nisimgħu xi talb popolari kif jannuh l-Annejja, u għandna wkoll anke leġendi marbutin ma' din idea ta' tbatija, ta' Ġesu tarbija u fl-istess ħin kif jipprojetta, kif jiftakar fil-ħajja tal-ġejjieni tiegħu. U darba mhux biss għandna għanja waħda ta' dialogu imma tkompli f'ta' warajha, ma nistax norqod għax niftakar fid-dulur. Imbagħad għandna għalhekk qedilkom l-ewwel hawn ħafna implikazzjonijiet leġendarji, pereżempju din numru 4, ir-raba' għandna jiġifieri tan-niet, il-ħriq ta' Ġesu Kristu minġu fuq il-gazzija, għaliex għandna waħda mill-leġendi popolari tagħna marbutin mal-Madonna hija il-gazzija bħala xitla popolari hawn Malta, il-Madonna tant faħrita meta fuqha dendlet il-ħriq ta' Kristu li birkita u għaltilha iva inti ħtibqa' tfuq turhom lok kollu u l-gazzija waħda minn dawk marbutin mal-ħajja leġendarja tal-Madonna kif nippreżentawhom aħna. L-istess ukoll id-dera ta' San Giuseppe bħala karattru ieħor fin-narrattiva tagħna hawnhekk ippreżentat bħala li qed jgħin il-Madonna. Imbagħad tajjeb li wieħed jgħid li l-idea ta' Kristu tarbija fl-istess ħin assoċjat mal-passjoni. Allura għax għandna narratur m'hemmx rabta bil-fors kronoloġika, ara fl-Anja li smajna l-ġimgħa l-oħra tal-Awgust tal-Mostar hemm rabta kronoloġika, imma hawnhekk le, hawnhekk tmur lura quddiem speċjalment fil-ħajja ta' Kristu. Għalhekk għandna hawnhekk smajna min iġerri wara Kristu, min jgħix il-ħajja ta' Kristu, minn minna bisir qaddis. U biex naħsbu mbagħad għal għanijiet oħra għandna l-idea mbagħad ta' Kristu, il-ġiżimin, leġenda oħra li aħna ħadnija miġbura ħafna f'ħafna pajjiżi nsara fil-Mediterran, il-ġiżimin imsemmi għal Kristu għax meta kienu għaddejjin is-soldati ta' Erodi qabduhom fil-fatt il-Madonna u dika qartlu l-Italjana xejn saqsew soldat saqsija x'għandek hemm fidek, qartlu Ġesumin. U allura fir-realtà mbagħad il-Madonna ma kitbitx għaliex il-fjugi li rawla flok il-bambin tal-ġiżimin huma tifkira ta' preżenza ta' Kristu f'Edana. U allura l-istess referenza oħra għal-leġendi Maltin għal pilwart u l-ġiżimin. Għandna mbagħad il-ħajja tat-tifel id-darba, mela l-ewwel referenza għal ħajja ta' Kristu bħala tarbija. Imbagħad referenza għal ħajja tat-tifel kif ġej issa għax qed tgħidlu biex la tikber tmur l-iskola. Il-libsek il-libsa bajda u minn fuqha il-polka vjola, il-ħajja tradizzjonali marbuta mal-ħajja tas-subin li qudiem tikber isir raġel ikollu l-età tiegħu u l-polka tassoċjah ma' bniedem ta' professjoni. Ukoll mbagħad il-hom iddur fuq anfisha li din ukoll batiet ħajjitha wkoll mimlija diffikultajiet. U allura għandna hawnhekk personifikazzjoni qawwija ħafna ta' sabar meta ngħidilna sabar sabbarni. U ifisser dan li meta ngħidu sabar sabbarni għandna l-idea ta' qed tiġbor f'dil kelma il-ħajja ta' mħabba sew bid-batija tagħha u anke bil-preżenza tat-tarbija f'ħajjitha. Infatti għax ħabbejt il-min ħaqarni. Rabta interessanti mbagħad mal-ħajja tal-qaddisin fejn jissemmew Santa Clara, Sant Augustin, il-Kapuċċini u l-Bambin. Għara f'daqqa waħda viżjoni sħiħa tal-ħajja nisħanija u tal-ħajja kif kemm il-darba mis-sirjietna kien jisimgħuha irrakkontata waqt il-prietki fil-Knisja. Imbagħad għandna kelma interessanti lemma tfisser ukoll bennina
kelma li wkoll tinstema' Għawdex u min rakkontana dil-Anja iva nislu kien ġej minn Għawdex. Naturalment hawnhekk għandna għaqda ta' ġiex kulturi għax Għawdex ukoll għandu l-kultura tiegħu. F'ħajtu wkoll qed jippreżentalna Għawdex il-mod ta' interpretazzjoni ħafna xeb ma ta' Malta imma ukoll id-differenzi. U fl-aħħar, għax ħin qed jafas, għandna l-idea li ġil missier u m'għandu xejn lest. Ma allura l-om tħossha maqsuma bejn tarbija u żewġa. U fl-istess ħin mbagħad hemm bżonn li t-tarbija ikun hemm minn ħarisha, mhux bissi imma kull ħaġa li tagħmilha allura il-maktur fuq wiċċu fuq wiċċ it-tarbija. U l-aħħar ħaġa mbagħad rridu ngħidu naħarsu mbagħad lejn miġdid lejn is-sapun, lejn ir-riqi, dejjem rakkontata preferenza għat-tarbija u għall-ulieda. U għalhekk issemma mbagħad l-isem fittiċju daqqa nisimgħu kelma ninu, daw taqbiliet ta' taħnin, daqqa traponzu kif smajna aħna, u nistgħu nibqgħu sejrin, imma li għandna biżejjed li dejjem mbagħad dina wkoll smajnija aħna stess naħadħal qormi fejn għandna il-ħariġ buħla safar jiena l-om qed poġġi wkoll li l-anfisa mhux biss fil-ħajja tat-tarbija imma fil-ħajja poetika kif jippreżentajna mod popolari dejjem bħala marbuta mal-safar li qegħdin irraddu lill-bina. Jiena nittama li dik kienet ukoll esperjenza sabiħa bħal tal-ġimgħa l-oħra u nittama li dil-ħajja tradizzjonali Maltija li llum spiċċat però xorta marbuta mal-għana tagħna. Nistedinkom għall-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.